F'dak iż-żmien, wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija, lemaħ lil Xmun u l-Ħuħindri qegħdin ikalaw ix-xbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu x-xbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor, ra lil ġagbu ta' Zebedew u lil ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu x-xbiek u minnu fih sejħilhom. U huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Fl-għażla ta' 12 il-Apostlu nilmħu karatteristika tipika tal-ħidma ta' Alla. Ġesu għażel nies ordinarji. Ma kinux professjonalisti, lanqas kellhom xi rikkezzi jew xi pożizzjoni importanti. Għażilhom minn qalb in-nies komuni li kienu jgħixu ħajja ordinarja. Ma kellhom xi edukazzjoni speċjali u ma kellhom l-ebda vantaġġi soċjali. Ġesu ried nies ordinarji li setgħu jilqgħu s-sejħa tiegħu u jwettquha straordinarjament tajjeb. U għażel lil dawn l-irġiel mhux għal dak li kienu, imma għal dak li kienu jistgħu jsiru taħt id-direzzjoni u l-qawwa tiegħu. Meta l-mulej isejħilna biex inservuh, m'għandniex naħsbu li m'għandna xejn x'noffru. Il-mulej jilqa' dak li nies ordinarji bħalna nistgħu noffrulu u jużah għat-tkabbir tas-saltna tiegħu. Inti temmen li l-mulej irid jaħdem permezz tiegħek u fik għall-glorja tiegħu? Mulej, inti għażiltni biex inkun dixxiplu tiegħek. Ħu u ilqa' dak kollu li għandi x'noffrilek, żgħir kemm hu żgħir, għall-glorja ta' ismek. Amen.